Għat-tieni jum konsekuttiv il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli baqgħet ma tikkommettix ruħha u taħrab milli twieġeb b'mod li jserraħ ras dawk kollha li bħalissa qed ikunu diskriminati. Gvern Laburista li ilu mill-2013 jisħaq fuq enerġija nadifa qed jispiċċa jippersisti politika ta' inġustizzja fil-konfront ta' dawk li fl-aħħar snin nefqu eluf ta' euro minn flushom biex jiġġeneraw enerġija li ma tniġġis bl-użu tal-pannelli tax-xemx. Fil-fatt tat-tieni darba f'24 siegħa Dalli ma kienx kapaċi tagħti garanzija li l-anomalija jew inġustizzja li qed ibatu dawk li investew l-eluf f'pannelli se titranġa mill-Gvern. Il-Ministru Dalli ma weġġbitx għall-mistoqsija dwar jekk min għandu l-kuntratti ta' 6 snin u l-mistennija jieħdu biss 7.5 ċentesmi għal kull unit li jiġġeneraw bil-pannelli u x'se jkollhom ir-rata ta' ħlas tagħhom riveduta għal 10.5 ċentesmi jew ir-rata minima li jiċċarġa lilhom il-Gvern tal-istess unit. Għalet biss li l-Gvern se jkun qed jagħmel il-proposti. Fi kliem sempliċi qatt m'għandux soluzzjonijiet immedjati. La darba nkunu qegħdin nippreżentaw il-proposti tagħna, in-nies sar jaraw kif aħna nemmnu biex ninċentivaw is-settur tar-rinnovabbli. Tagħti garanzija li se tirrivedu it-tariffa tal-ispill-off minimament sa 10 cents 5? La darba jkollna l-proposti inti flimkien mal-kollegi tiegħek tkunu tistgħu taraw il-proposti li qegħdin irresqu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech diġà kommetta ruħu li Gvern Nazzjonalista isolvi l-problema li ħoloq il-Labor u mal-ewwel jirranġa din l-anomalija billi jirrevedi l-spill-off rate għal dik ta' 10.5 ċentesmi. Aħna bħala partit qegħdin inwedu li din l-anomalija taħt Gvern Nazzjonalista ser tispiċċa. Minnaħa l-oħra l-Gvern Laburista li kienu li ħoloq din l-inġustizzja qed jibqa' ċass quddiem din is-sitwazzjoni u għadu mhux lest jikkommetti ruħu li jsolvja. Put all the cards on the table, nsarraħlek rasek lilek. Nsarraħlek rasek lilek u l-kollegi tiegħek meta nkun qegħdin nirresqu l-proposti tistgħu tiġu taraw. Fl-aħħar 6 snin Gvern Laburista ħareġ 4 skemi b'kuntratt ta' 6 snin għal min irid jixtri l-pannelli. Wara li jiskadu 6 snin, issa daw kollha li investew flushom biex jipproduċu enerġija nadifa, minflok jiġu inċentivati qed isofru inġustizzja bil-Gvern iħallasom ferm anqas għal kull unit milli jiċċarġhom hu stess. U bil-Ministru Dalli tibqa' ma tikkommettix ruħha magħna u fl-istess waqt tajt li weġbitna. La darba jkollna proposti inti tkun hemm flimkien ma' sħabek. S'issa ma tagħti garanzija li se tirranġaw din l-anomalija. Ta' ċara ħafna. Grazzi ħafna. Kristina Majra għal Net News.